Il-Knisja minn xiex jinteressa l-iktar. Mhux kulħadd jinteressaħ mill-istess Le, affarijiet le, le, fil-Knisja, organizzazzjoni kbira. il-Knisja bħala organizzazzjoni, il-mission statement, kif kollok eredu forsi Kif il-Knisja nara f'Malta. Knisja f'Malta. Il-mission statement tal-Knisja f'Malta, x'inhu għadu li kemm jista' jkun ikolna nies mamdin li huma ansara. Le. Mela, x'inhu lan? Il-Knisja perswas minna din, titara n-nies ferħanin. Il-Knisja dbati meta tara l-nies li ħarġu minna, mhux għax ħarġu għax telqu, imma x'ma sabux xi ħaġa li tirriplejsja l-valuri tagħha. U dak kien l-iżbal tagħha. Il-Knisja għamlet fulitna kollha tgħidilna li jekk nagħmlu xi ħaġa ħażina ħamur l-infern, u meta ma bqajniex nemmnu fl-infern, ma kien baqa' l-ebda deterrent biex ma tagħmilix il-ħaġa l-ħażina. Ma għandna l-ebda value system li rreplejsjat il-qoddisa tal-ħadd. Aħna milna żball li ma bqajniex imorru qoddisa tal-ħadd, mhux għax importanti li tmur qoddisa tal-ħadd, imma x'il-Knisja ma lmitniex li l-ħaġa tajba xi tajba jew ħażina xi ħażina, imma li hemm konsegwenza. Allura li ma nagħmilix il-ħaġa l-ħażina kienet always a means to another end. Kif spiċċa dak? Ma kien baqa' xejn xi żomni, u allura x'qed jiġri hu li l-Knisja qed tara l-falliment tagħha qudiem għajnejha stess, u naħseb dik l-ikbar weġġa tal-Knisja. Aħna kull ma kellna nagħmlu il-Knisja ġifieri, il-Knisja kull ma kellha tagħmel, it had one job to teach people how to love.